Mana. Tajjeb, aħna minn hawnhekk ħammorru biex nintaqgħu anke mal-aħħar mistieden illi għandi fejn miegħi ħajkolli lil Kane Said li huwa manager għall komunikazzjoni Lob Fondazzjoni Lob Responsabbli. Kane, kif aħna? Ninsab tajjeb, nsellimlek Brian u nsellim ukoll it-telespettaturi. Ekku, għaddejn anke bil-crafts li huma relatati mal-Jum San Valentino. Jum San Valentino għalik, xi fisser? Lija jfisser ħafna li Jum San Valentino jfisser il-maħbuba ta' ħajti u xek. Il-mara tiegħi nsellmilha minn hawnhekk, għadin. Għalissa. Laqgħa xejn bħalissa qiegħda xogħol miskina biżi. Imma huwa jum fejn tqattaw kemm jista' jkun anke dawk il-ftit sigħat ta' ħsieb. Aħna fil-bidu konna qed ngħidu l-imħabba tkun hemmhekk is-sena kollha, però li jkun hemm anke dik il-ġurnata li forsi turja naqra iktar hija xi ħaġa sabiħa u importanti. Kejn aħna flimkien ħankun qegħdin nitkellmu fuq il-kampanja ta' Arfin Take Action. Il-kampanja Take Action, x'inhi eżatt? Prattikament Brian nistgħu ngħidu minn Ġunju, Lulju sa Diċembru tas-sena li għaddiet, ġifier 6-7 xhur, għamilna din il-kampanja ta' Arfien, fejn għarrafna lin-nies hemm barra Brian rigward kemm il-responsabilità, l-importanza tar-responsabilità waqt il-lob tal-azzard u kif ukoll għarrafnihom fuq is-servizzi ta' support li tħaddan il-fondazzjoni. X'għamilna dan l-aħħar? Dan l-aħħar bħala parti wkoll mill-tender li kien jinkorpora din il-kampanja għamilna stħarriġ permezz tal-kuntrattur tagħna Komunike, nsellmilhom minn hawnhekk, u permezz ta' Misko fejn il-fundatur ta' Misko Lorenz Zammit ġie il-premises tagħna tal-fondazzjoni u ppreżenta stħarriġ qudiem iċ-chairman tagħna Sur Neville Manġon, membri tal-bord u kif ukoll ħaddiema. X'kien jinkorpora dan l-istħarriġ? Analizzajna l-impatt tal-kampanja Take Action ta' dawk is-6 xhur 7 xhur fis-sena. Ġek anke stajtu anke tikkalkulaw anke l-impatt. Ekku, barra mill-impatt tfajna daqsxejn il-lenti fuq il-perċezzjonijiet kemm tal-lob tal-azzard u kemm tal-lob virtwali fost il-popolazzjoni Maltija hemm barra. Dan kien eżerċizzju nista' ngħid serju, kienet kampanja pożittiva ħafna għall-fondazzjoni u għal min jixtieq jara u jniżżel dan l-istħarriġ, dan il-post campaign survey jista' jagħmel dan fuq il-website tagħna www.rgf.org.mt. Kif jidħol fil-website jibqa' nieżel sal-links fuq in-naħa t'isfel tal-website u jista' jniżlu b'mod virtwali online. X'kienu kolli ngħidlek bħala konklużjonijiet? X'kienu hekk il-konklużjonijiet wara din il-kampanja? Il-kampanja kienet tagħmel parti minn proġett aktar wiesa', proġett ta' riċerka, proġett ta' stħarriġ, ta' arfien, ta' taħriġ. U parti mill-proġett per se kellna wkoll nagħmlu riċerka fl-2019. Allura permezz ta' dan il-post survey ikkollaborajna il-riżultati. U sirna nafu pereżempju kien hemm inċidenza inqas, kien hemm drop ta' 10% kemm fil-gambling u kemm fil-gaming fost il-popolazzjoni Maltija. Dan nistgħu nistudjawh aktar u nistgħu nirraġunaw aktar għal fatt li nistgħu nitfgħu fis-suġġett l-għoli tal-ħajja pereżempju. L-għoli tal-ħajja u kemm affettwat lil persuni li qabel forsi kienu jirriservaw dawk l-ammont ta' budget għall-lob tal-azzard illum il-ġurnata jippreferi jżommhom u jixtri l-affarijiet essenzjali għall-ħajja jew inkella jagħmel xi ħaġa jsifer bihom eċetera, eċetera. Allura rajna ħarriba dak it-tnaqqis. Dik min-naħa ta' perċezzjoni imbagħad u fost iż-żgħażagħ Brian il-lob tal-azzard u l-lob virtwali baqa' fuq l-istess perċentwal. Meta tara l-impatt
l-impatt tal-kampanja ta' għarfien x'ħadet tajjeb minnha l-fondazzjoni tista' tgħid li l-maġġoranza tan-nies hemm barra illum il-ġurnata iva jafu bil-fondazzjoni u jafu bis-services support u nofs dik is-sample saru jafu bil-fondazzjoni permezz tal-kampanja. Allura lina kienet xi ħaġa pożittiva ħafna, Brian, ġifieri. Ta' soddisfazzjoni. Satna l-frott mix-xogħol kbir li għamilna tul dawk ix-xhur, tul daw is-snin li l-għamilna l-fondazzjoni. Ekku, l-fondazzjoni hija xi ħaġa li għadha tikber ukoll anke tikber u tevolvi anke maż-żmien. Però anke permezz ta' din il-kampanja Take Action. Kolli nsaqsik bħala aġenzija. X'tallimtu? Ara, l-ewwel ħaġa li l-ħaqna l-antana, x'jiġifieri l-ħaqna l-antana li aħna noħorġu hemm barra u narfu lin-nies in ġenerali, granted, imma kemm jista' jkun nkunu nixtiequ nolqtu dawk il-persuni Brian li ikunu għaddejjin minn problematiċi minħabba l-lob tal-azzart eċċessiv u anke llum il-ġurnata l-lob virtwali eċċessiv. U mill-istħarriġ sirna nafu li l-maġġor parti tal-popolazzjoni li tilab b'mod eċċessiv taf bina, taf bil-fondazzjoni u taf bis-services support li għalina dak it's a plus. Barra minn hekk inti tuża l-riżultati tas-survey bħala bażi u mbagħad dejjem tibni fuqhom. Illum il-ġurnata nafu li jekk ikollna nerġgħu nagħmlu kampanja ta' għarfien il-qudiem irridu inwessaw aktar il-firxa tagħna ġifieri tkun kampanja kemm xejn akbar terġa' ħalli kemm jista' jkun nolqtu aktar nies. Brian dejjem titgħallem il-ħajja diki li titgħallem il-tajjeb li tkun qed tagħmel u titgħallem ukoll b'mod speċjali minn ċertu nuqqasijiet li inti tkun għaddej minnhom. Lix importanti l-konċett tal-lob responsabbli. Għax ejja ngħidu il-lob għandna mhux qegħdin ngħidu li l-lob huwa ħażin. Jekk il-persuna tilab b'mod responsabbli ma tkun qed tagħmel xejn ħażin daqshekk. Ekku, il-fondazzjoni, il-ħidma tal-fondazzjoni ddur ma' dan il-kunċett li qed tgħid tajjeb ħafna inti li ma nistgħux nitfgħu f'dell ikraħ kompletament il-lob tal-azzart u l-lob virtwali għaliex għax għandhom il-pożittiv tagħhom imma rridu noqogħdu attenti, ma rridux ninġarru mal-kurrent. Meta natwaw il-lob tal-azzart, il-gambling, kulħadd jaf li l-attività twassal għal riskju ta' flus, riskju mill-finanzjament tiegħek. Allura tajjeb li nżommu lajn, nżommu kontroll kemm fuq il-flus li nonfqu u kemm fuq il-ħin li aħna nqattaw f'tali attività. Kif naraw li qegħdin naqbżu dak ix-xifer, irridu nkunu konċentrati ta' gazz biżżejjed biex ngħidu isma' daqshekk ħadd pjaċir, infaqt il-flus li kelli nonfoq, issa nqum minn fuq il-mejda u naħseb mhux biss fija ma fil-familjari tiegħi wkoll. Inżommu dawn l-affarijiet f'moħħna u mill-bqija nieħdu l-pożittiv li jgawdi minnu wkoll il-lob tal-azzart. Persuna li tħoss li għandha daqsxejn ta' problema. Persuna li qiegħda tħoss li l-vizzju jisu qed jirkeb naqra iktar fuqha. X'għandha tagħmel? Is-servizzi ta' support tagħna jinvolvu l-linja ta' support nazzjonali wieħed 777, persuna li tħossha għaddejja minn problematiċi u anke l-persuni tal-madwar jistgħu iċemplu, jitolbu pariri, mhux bil-fors li jrid ikollok il-vizzju li tkun għaddej minn problematiċi biex iċċempel, tista' jkollok għal qalbek l-attività u tgħid isma' jiena x'għandi nagħmel biex inżomm kontroll. Ukoll tista' ċempel barra minn hekk jekk sa frattant tħossok skomda semma leħnek, tista' tidħol fuq iċ-chatline tagħna l-istess permezz tal-website www.rgf.org.mt. U tkun qed titkellem b'mod teknoloġiku permezz tal-keyboard tiegħek. Yes. U ma tkunx qed issemma leħnek. Il-konfidenzjalità hija assoluta u l-aġenti huma mħarġa. U s-support aħna nagħtuh kif nistgħu. Dak li jkun forsi qed jisma' u forsi jkun għadu anke ma rrealizzax kultant anke li tkun problema xi kultant jkollu
tkun ikollok problema ma tirrealizzax li hija problemi. Hemm anke mezzi differenti kif wieħed jista' jagħmel kuntatti magħkom. Hemm bit-telefon fejn wieħed jista' jibqa' anke anonimu kif qed tajjeb inti, hemm ukoll anke din l-anke li tista' tittajpja wkoll, ġifieri hemm ħafna mezzi u anke mezzi ta' għarfien aħna biss hawnhekk anke nintaqgħu ta' spiss ukoll fejn nkunu qegħdin ngħaddu anke l-informazzjoni, però hemm barra qegħdin taraw anke differenza n-nies qegħdin titlob il-għajnuna qiegħda tirrikorri għall-għajnuna. Aħna dejjem inħeġġu li persuna li ikollha l-qalba l-attività tal-lob tal-azzard għandha tagħmel daqsxejn ta' żewġ mistoqsijiet lilha nnifisha. Isma' jiena l-attività qed toħloq li problematiċi fis-stil ta' ħajja tiegħi, mhux biss tiegħi, imma ta' familti wkoll, qed tniggis lil but, qed nirrikorri aktar għall-lob tal-azzard milli għall-affarijiet essenzjali ta' familti, qed nagħti wisq importanza għall-lob tal-azzard, meta misni nagħti importanza lill-maħbuba tiegħi, lill-maħbub tiegħi. Allura, dawn il-mistoqsijiet huma importanti. Kif naraw li isma' qegħdin nitniggżu minn tali attività għandna jiena dejjem ngħid nirrikorru għall-interjur tagħna u ngħidu għall-kuxjenza tagħna u ngħidu le mhux sew. Allura tajjeb li naċċettaw li għandna issue u naċċettaw li għandna bżonn nis-support. Għaliex importanti li naqlbu il-folja ta' ħajjitna għal-ġid u xejn. Kejni nirringrazzjak ħafna u koll anke tal-ġid li qegħdin tagħmlu bħala fondazzjoni, naf li anke kif semmejt intom provajtu anke tikkalkulaw l-impatt u l-ġid li għamiltu, però nista' niggarantilek li żgur dak qatt ma ħajkun possibbli għax il-ġid li tagħmlu huwa ma tistax tiddiskrivih u ma tistax tikkwantittah anqas ukoll. Kejn grazzi ħafna li kont magħna, aħna minn hawnhekk ħammorru anke l-aħħar darba għal ħdejn Renato fejn hemmhekk ħanaraw anke l-ħelu li għamilna llum.